L-27 ta' Novembru l-Parlament Ewropew approva l-Kummissjoni Ewropea l-ġdida b'370 vot favur sabiex bekk minn nhar it-tnejn li ġej ser tibda l-ħidma tal-Kummissjoni. Dan il-vot tal-MPs ittieħed fi Strasburgu u minkejja li kien hemm bosta diverġenzi, il-Kummissjoni l-ġdida kisbet l-appoġġ tal-akbar gruppi politiċi. Net News kien preżenti fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu u ħal-ewwel reazzjonijiet tal-MPs tal-Partit Nazzjonalista rigward dan il-vot. L-MP Nazzjonalista Peter Aġus sostna li bħala deputati Ewropej Maltin ridu jiżguraw li l-ħidma tal-Kummissjoni tħalli l-frott, speċjalment għal Maltin u l-Awċin kollha, u tkellem ukoll fuq il-fatt li Malta għandha tibbenefika kemm mill-Kummissarju għas-Saltna ta' Dritt u anke mill-fatt li issa hemm Kummissarju għall-Mediterran. Danna wkoll serje ta' opportunitajiet l-ewwel nett. Għandna Kummissarju Ewropew apposta għall-Istat ta' Dritt. Aħna rridu nużaw dan, rridu naħdmu miegħu biex naraw li jkollna Ewropa verament li tikxef sniena meta jkun hemm abbużi tad-demokrazija u korruzzjoni fil-pajjiżi, partikolarment f'Malta. Għandna wkoll opportunità li għandna Kummissarju Ewropew għall-Mediterran, Dubravka Šuica. Iltqajna magħha fid-Dar Ċentrali fil-Partit Nazzjonalista ġimagħtejn ilu. L-MP David Casa min-naħa tiegħu awgura l-Kummissarju Malti Glenn Mikallef u fakkar kif il-Partit Nazzjonalista kien għamilha ċara li mhux ser jappoġġja persuni li kienu viċin jew fil-kabinett ta' Joseph Muscat. U kompla jgħid li ser jiżgura ħidma flimkien mal-Kummissarju Malti filwaqt li ssir is-sorveljanza meħtieġa sabiex Malta u Għawdex jibbenefikaw mill-ħidma tal-istess Kummissjoni. Naturalment illum li ġiet approva tal-Kummissjoni, inkluż il-Kummissarju Malti, tajjeb li niftakru il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien għall il-Prim Ministru li ma jistax ikonna nominat minn Malta li jkollu x'jaqsam ma' Joseph Muscat u li kellu x'jaqsam ma' Joseph Muscat u allura kedna il-Glenn bħala il-rappreżentanti li se jirrappreżenta lil Malta fil-Kummissjoni. Jiena ntqajt ma' Glenn u għatlu li ħanatu s-support taħna lilu, l-iskrutinju ma jaqafx hawn, l-iskrutinju ħajkompli tul dawn l-5 snin, għatlu li m'għandux jiddefendi l-indefensibbli. Matthew Polidano, Net News.